Wara xhur ta' negozjati, is-sit soċjali YouTube ħabbar it-tnedija ta' verżjoni lokali speċifika għal Malta. It-tnedija tal-verżjoni lokali ta' YouTube hija aħbar tajba għal dawk li jikkreaw għaliex hija l-ewwel pass għall-introduzzjoni tal-opportunità li persuna issir partner ma' dan is-sit, segwit minn miljuni kbar ta' persuni. Aktar tard din is-sena YouTube se tespandi wkoll il-YouTube Partnership Program f'Malta biex il-programm ikun disponibbli għall-ekosistema li dejjem qed tikber ta' dawk li joħolqu l-kontenut lokalment, magħrufa bħala creators. Dan jippermetti lil dawk fil-qasam tal-kreattività biex ikollhom tul mill-videos tagħhom, filwaqt li jkollhom firxa aktar wiesa ta' għodod u riżorsi biex jagħmlu l-aħjar użu mill-kontenut tagħhom fuq YouTube. B'reazzjoni għal dan l-iżvilupp, is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri wera sodisfazzjon għad-deċiżjoni ta' YouTube li toħloq din il-verżjoni għal Malta. Aħna bħala pajjiż konna l-unika pajjiż fl-Ewropa fejn ma konniex qegħdin nibbenefikaw mill-Google News Fund. Hemmhekk immedjatament aħna ħassejna li dan mhuwiex sew u bdejt negozjati wkoll ma' Google fejn hemmhekk dak iż-żmien konna xi ftit tal-ġimgħat ilu fil-fatt nidejna il-Google News Fund ġewwa pajjiżna wkoll 150 miljun fejn jistgħu jibbenefikaw il-medja lokali. Is-Segretarju Parlamentari qal li hu ta' sodisfazzjon kbir li fix-xhur li ġejjin se naraw li t-talent Malti se jkun ippremjat għal kontenut kreattiv tiegħu u mtella fuq youtube.com.mt. Dan wara li aktar kmieni din is-sena, il-Gvern ħadem jitfit ma' Google biex jitnieda fond ta' 150 miljun euro għall-aħbarijiet lokali fuq is-siti online u aġenziji tax-xandir. Fil-fatt illum nidejna il-pjattaforma youtube.com.mt li issa iktar tard din is-sena ħankunu f'pożizzjoni li nlaunchjaw ukoll il-partnership program ma' YouTube u Google sabiex bekk il-Maltin ukoll ikollhom l-opportunità li finalment bħal ċittadini oħra tal-Ewropa jibdew jitħallsu għal materjal li jkunu qegħdin itellgħu. Fabian Borch, il-fundatur ta' Creators Malta, qal li b'dan l-iżvilupp il-produtturi Maltin se jkunu fuq livell ta' creators oħrajn mill-Unjoni Ewropea u internazzjonalment. Enrico Bellini, il-manager tal-politika pubblika ta' Google, qal li qed iwittu triq għal xogħol ta' aktar produtturi, artisti u mużiċisti Maltin biex jibrillaw fost il-komunità vibranti tal-videos fid-dinja.